kważi waħda minn kull 5 djar f'pajjiżna tinsab vojta. Waqt il-programm Net Live l-ekonomista Dario Cacopardo spjega kif minn barra postijiet li jinsabu vojta għaliex huma maqbuda mill-qorti fi kwistjonijiet ta' wirt u minn barra proprjetà antika li tinsab vojta minħabba l-ispejjeż kbar biex isiru xogħlijiet fuqhom, hemm numru kbir ta' djar tal-gvern li jinsabu vojta. Imbagħad sibna fenomenu ieħor. U l-fenomenu ieħor huwa il-proprjetà li hija tal-gvern u proprjetà li hija fuq ċens, kemm tal-gvern u kemm tal-Knisja. Speċjalment fil-erja tal-Port il-Kbir, Kottonera, il-Belt Valletta, eċetera, tinstab ħafna proprjetà li on paper hija mhijiex vakanti li suppost hemm in-nies jgħixu fiha, imma minħabba il-mod kif saru l-agreements qabel it-tieni gwerra dinjija, eċetera, dawn il-proprjetà ħallew vojta għax ma kellhomx ma kellhomx il-willingness li l-proprjetà jew jirritornaw lura jew jimlewa jew jirranġawha whatever. Dario Cacopardo qal li fi kwalunkwe ekonomija is-suq tal-proprjetà huwa ċ-ċentru tal-ekonomija u għaldaqstant huwa importanti ħafna li l-pajjiż ikollu dejta aġġornata dwar il-proprjetà fil-pajjiż. Fil-fatt l-aħħar dejta li ġabar il-gvern dwar il-proprjetà tmur lura l-2011. Dan ifisser li f'7 snin ma sar l-ebda eżerċizzju ta' ġbir ta' informazzjoni dwar il-proprjetà. L-ekonomista spjega kif għalkemm kien sar sforz biex ir-residenzi eżistenti vojta jimtlew, in-numru ta' proprjetà ġdida kiber sew u mhux magħruf jekk fil-verità il-bini vojt żdiedx jew naqasx. U temm jgħid li riżultat tan-nuqqas ta' ġbir ta' informazzjoni, il-gvern m'għandux idea xi proprjetà għandu f'idejh. Imbagħad hemm fenomenu ieħor fejn il-gvern jidher li għandu ħafna proprjetà f'idejh u ma jafx għandu f'idejh. Meta wieħed iqis il-problema ta' housing li qiegħda dejjem tikber f'pajjiżna, jidher li l-gvern jinsab rieqed fuq kwestjoni li hu stess jista' jsib soluzzjonijiet għaliha.